xi kif pjanajt, bis wara ftit ċedejt u f'salt waqajt. Il-mewġ ħasadni u lilu kun battejt, u mxejt kontra ir-riħ sakemm għajjejt. Qatt m'emmint l-ħeġġa ġewwa qalbi, ħadkuni biex bekk jinstema talbi. Determinata li b'saħħti nerġa' nkun fuq saqajja qatt inqum, li nagħmel l-aħjar għażliet u fil-pronna twal bidliet. Determinata li l-gwej fuqi ma jinqax, għaxar aktar ma niflax, li ħanasal fejn nixtieq u minn ħajti jmur kull dik. Ħal-blanzun li kien mitluq bla ruħ u fl-aħħar feta fuq u ma baqax mistur. Sibt il-ġid ħajti bħal bdiet bil-ġdid, b'nifs wieħed b'saħħtu kuf, irbaħt li tlift tax-xhur. Determinata li b'saħħti nerġa' nkun fuq saqajja qatt inqum, li nagħmel l-aħjar għażliet u fil-pronna twal bidliet. Determinata li l-gwej fuqi ma jinqax, għaxar aktar ma niflax, li ħanasal fejn nixtieq u minn ħajti jmur kull Sinjuri, lejla tajba nilqawkom għal edizzjoni oħra mill-programm attwali. Grazzi li għal darbohra għażiltu